Di fronte al grido di fame, ogni sorta di fame, di tanti fratelli e sorelle in ogni parte del mondo, non possiamo restare spettatori distaccati e tranquilli. F'kull parroċċa f'Malta, is-Sibt 29 u l-Ħadd 30 ta' Ġunju li ġej, bl-offerta tiegħek se tkun tista' tgħin lil Papa Franġisku biex ikompli jgħin lil persuni fil-bżonn f'kull rokna tad-dinja u jkompli jmexxi l-Knisja. Biex nagħti d-dinjità lil kull bniedem, hemm bżonn il-ġenerożità ta' kulħadd. L-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-aqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja fid-dinja qiegħda tfakkar ukoll il-San José María Escrivá, Assis Spanjol li ta' ħajtu fil-predikazzjoni tiegħu biex beda opra dik ngħidula l-Opus Dei li anke dawn is-saċerdoti u sekulari jgħidilhom ħalli jgħixu l-ħajja ta' kuljum għal qdusija jagħmlu kollox verament minn qalbhom imma frabta mal-Alla l-imbierek. Dak kollu li naħsbu ngħidu nagħmluh f'isem Alla u mal-Alla l-imbierek. Dan li għallem José María Escrivá. Imma wkoll il-Vanġelu tal-lum si Ġesu se jgħidilna noqdu attenti mill-profeti folot. Ejjew naraw dan kollu kif jidħol fil-kelma ta' Alla llum. Impoġġu fuq l-artal tal-mulej l-intenzjonijiet tagħna. Aħfrinna mulej ta' kemm il-darba mhux dejjem kellna intenzjoni retta f'dak kollu li naħsbu ngħidu nagħmlu. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Aħfrinna Ġesu ta' kemm dak kollu li naħsbu ngħidu nagħmlu għamilnieh għall-glorja tagħna u mhux frabta miegħek. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Aħfrinna mulej ta' kemm il-darba ma konniex ta' għajnuna u solliev għal ħutna l-bnedmin. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għamel mulej li aħna jkollna l-biża tal-isem qaddis tiegħek, imma wkoll li dejjem inħobbuh għax int qatt ma tċaħħad mit-tmexxija tiegħek lil dawk li twettaqhom bis-sħiħ f'imħabbtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien Ħilkija il-Qassis il-Kbir qal lil Safan, is-segretarju:
Sibt il-ktieb tal-liġi fit-tempju tal-Mulej u Ħilkija tal-ktieb lil Safan u dan raħ. Safan, is-segretarju, marant is-sultan, wassallu risposta u qallu: il-qaddejja tiegħek ġabru l-flus li sabu fit-tempju u tawhom fidej li malmin li jieħdu ħsieb ix-xogħol fit-tempju tal-Mulej. U Safan, is-segretarju, qallu wkoll: Ħilkija, il-qassis, tani dan il-ktieb. U Safan qrah quddiem is-sultan. Malli sama l-kliem tal-liġi tal-ktieb tal-liġi, is-sultan ċarrat ħwejġu. Imbagħad is-sultan ordna lil Ħilkija, il-qassis, lil Ahikam bin Safan u lil Akbor bin Mikija, lil Safan, is-segretarju, u lil Axajja, qaddej tas-sultan, u qalilhom: morru saqsu il-Mulej għalija u għall-poplu u għall-Ġuda kollu dwar il-kliem li hawn f'dan il-ktieb li nstab. Għax kbira il korla tal-Mulej li xelet għalina, għax missirietna ma semgħux minn kliem dan il-ktieb u ma għamlux kull ma hu miktub fih għalina. Imbagħad is-sultan bagħat jiġbor madwaru x-xjuħ kollha ta' Ġuda u ta' Ġerusalemm. U s-sultan tala fit-tempju tal-Mulej u miegħu n-nies kollha ta' Ġuda u dawk kollha li kienu jagħmlu f'Ġerusalemm u l-qassisin u l-profeti u l-poplu kollu miż-żgħir sal-kbir. U b'mod li jisimgħuh ara kliem kollu tal-ktieb tal-patt li kien instab fit-tempju tal-Mulej. Is-sultan wieqaf dejn il-pilastru, għamel patt quddiem il-Mulej li jimxi wara l-Mulej u jħares il-kmandamenti u l-preċetti u l-liġijiet tiegħu b'qalbu kollha u b'ruħu kollha u jżomm il-kliem ta' dan il-patt miktub f'dan il-ktieb. U l-poplu kollu qatt għal dan il-patt. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Il-Mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Il-Mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Allimni, Mulej, it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Jiena rrid nibqa' fiha sal-aħħar. Femni biex inħares il-liġi tiegħek u nagħmilha b'qalbi kollha. Flimkien, il-Mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Mexxini mill-modija tal-kmandamenti tiegħek għax fiha nsib l-għaxqa tiegħi. Iġbid li qalbi lejn il-preċetti tiegħek u mhux lejn ir-reba. Il-Mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Tħallix li l-għajnejja jħarsu lejn il-fruqa. Għatini l-ħajja bil-kelma tiegħek. Ara kif jiena mxennaq għal preċetti tiegħek. Fil-ġustizzja tiegħek għatini l-ħajja. Il-Mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom, jgħid il-Mulej, min jibqa' fija jagħmel ħafna frott. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: iftħu għajnejkom mill-profeti folot, għax dawn jiġu għandkom libsin ta' naċ u minn ġewwa jkunu il-pub ħattafa. Mill-frott tagħhom tarfuhom. Jaqgħu jiġbru l-għeneb mix-xewk jew it-tin mill-għolliq. Hekk ukoll siġra tajba frott tajjeb tagħmel, imma siġra ħażina frott ħażin tagħmel. Siġra tajba ma tistax tagħmel frott ħażin u anqas siġra ħażina ma tagħmel frott tajjeb. Kull siġra li ma tagħmilx frott tajjeb titqaċċa tixtaħed fin-nar. Għalhekk mill-frott tagħhom
tarfuhom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Waħna għandna proverbju Malti li jgħid min jaraf jixbaħ. Ġifieri jekk qed narfek għaliex inti tixbaħ forsi il xi ħadd li naf. U dik hija verità. U jalla kull min iħares lejna jara fina iġbija ta' Alla li jħobb, ta' Alla veru, ta' Alla li il-ħajja tiegħu hija kontinwament imħabba għalina u ma jirriserva xejn għalih. Biex ngħixu hekk irid ikollna intenzjoni retta, kif kien isejħilha San George Preka. Ma jkollniex intenzjoni retta, faċli inħallu lilna nfusna niġġerrew mal-kurrent u nagħmlu dak kollu li nagħmlu biex nidhru aħna. Aħna dawn il-ġranet nhar it-tnejn li għaddew iċċelebrajna il-festa ta' San Ġwan il-Battista. San Ġwan il-Battista li hu stess stqarr u għex dak li stqarr jeħtieġ niċkien jien biex jikberu. U din hija ħaġa li aħna għandna nagħmluha u nżommuha quddiem għajnejna biex nixbħu lil Alla. Illum Ġesu fil-Vanġelu qiegħed iħeġġiġna biex dak kollu li naħsbu ngħidu u nagħmlu ikun verament jibda minn Alla u fih jintemm għall-akbar glorja tiegħu. U jgħidilna li noqogħdu għajnejna miftuħin għaliex faċli jkun hemm min lilna idawwarna fit-triq, jiżvijana, joħdilna moħħna, ma jħalliniex naħsbu kif jaħseb Alla. Il-profeti folots. U anke dawn il-profeti folots, jgħidilna Ġesu, jistgħu jiġu libsin ta' naċ, imma jkunu il-pub ħattafa. Ma nafx tafux. Bl-Ingliż hemm proverbju li jgħid Hell is paved with good intentions. Ġifieri l-infern huwa ċċangat bl-intenzjoni tajba. Imma jibqa' l-infern. U allura aħna faċli nistgħu niġu ngannati, imqarqin. Min għalina għandu intenzjoni tajba, imma jkun qiegħed iwassalna għall-infern. Jiġifieri għal dak li mhux sew. Profeti folot libsin ta' naċ imma huma l-pub ħattafa. U għalhekk Ġesu llum jgħidilna li noqogħdu attenti u narfu min ridilna tassew il-ġid, min ridilna tassew li aħna ngħixu ħajja tajba, ħanamlu l-frott bħal dik is-siġra tajba li tagħmel frott tajjeb. U jekk illum il-Knisja wkoll qiegħda tfakkar il-San José Maria Escrivá, qiegħda tfakkar saċerdot Spanjol li ħadem bla-qatieħ biex inissel f'dawk ta' madwaru u bifforma komunità li tgħix verament il-ħajja ta' kuljum fid-dawl tal-Alla l-imbierek. Int u jien aħna msejħin għal dusija bil-ħajja ta' kuljum. Dik li wkoll il-Konċilju Vatikan II jitkellem fuqha fid-digriet fil-Kostituzzjoni fuq il-Knisja li kull min hu msejjaħ nisrani msejjaħ għal dusija fil-ħajja ta' kuljum. U aħna rridu ngħixu din il-ħajja ta' kuljum b'intenzjoni retta fid-dawl tal-Alla l-imbierek u ma nħallu l-ħadd u xejn lilna idawwalna moħħna u jdawwarna. Dan San José Maria Escrivá kiteb dak il-ktieb ngħidulu The Way, jiġifieri it-triq li turina ġurnata b'ġurnata kif infittxu u ngħixu u nagħmlu r-rieda tal-Alla. Jalla dan kollu jibqa' f'moħħna u f'qalbna. Irridu nitħeġġu fih u rridu kuljum niġġeddu għax faċli ħafna li l-kurrent tal-ħajja jobromna miegħu.
Ejja wissa, kolna ħeġġa quddiem Alla l-imbierek, impoġġu t-talb u x-xewqat tagħna. U nitolbu għall-Knisja biex żgur tkun għaddejja fidila waqlija l-ommu l-allima li twassal il-talim li waslilna Ġesu, il-bxara tajba lid-dinja kollha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal-mexxejja tal-ġnus biex ma jfixklux li d-dinja tkun tista' taraf il-messaġġ veru u awtentiku li ġej minn Alla biex inissel ġustizzja u paċi mal-bnedmin kollha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal kull min huwa għaddej minn mumenti diffiċli fil-ħajja tiegħu biex jifhem li Alla ma jħallih qatt għax Alla huwa missier kollu mħabba li jrid jindokra u jieħu ħsieb l-uliedu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżis mejtin tagħna li nemmnu li f'ħajjithom ippruvaw dejjem jgħixu il-kelma ta' Alla bla ma jħallu lilhom infushom jiġu aljenati biex issa li mietu għad-dinja jgħixu mal-mulej fl-eternità. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu għalina l-koll biex aħna għajnejna miftuħin, kollna mimlija intenzjoni retta, nimxu wara fuq il-kelma talla biex ma nħallu l-ebda profeta fals li jista' ixekkilna jew ifixkilna fil-mixja tagħna lejn Alla. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin impoġġu quddiemek illum bl-akbar ħrara, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, għat-tiġid tagħna wa Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li aħna sejrin inġeddu u għamel li bil-qawwa tiegħu nissaffew biex nofrulek qalbna mimlija bl-imħabba kif joġob lilek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullumkien inroddulek ħajr. Għat li inti xejn ma tinħtieġ it-tifħir tagħna, inti joġbok tatina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr, għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jixwilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qtajja kollha tas-sema intennulek
Qaddis. Qaddis, Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, intlajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isfijiet tagħna, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Omtalla Marija, ir-raġel tagħha San Giuseppe, l-Apostli, San José Maria Escrivá, San George Preka l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Mimlijin ħeġġa u nifmu li Allu għamana biex nejxu b'intenzjoni retta ħajjitna nitolbu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif fis-sema hekk fl-art ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħal ma naħfru l-min u ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek
inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb ejjew insellmu u nagħtu l-paċi xulxin l-aħwa. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjien aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Int mulej ġeddidna u tajjixna bil-ġisem qaddis u d-demm għażiż ta' ibnek. Fil-ħnina tiegħek nitolbuk biex niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bla qiegħda niċċelebraw bil-qima f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikkin Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Di fronte al grido di fame, ogni sorta di fame,
di tanti fratelli e sorelle in ogni parte del mondo, non possiamo restare spettatori distaccati e tranquilli. F'kull parroċċa f'Malta, is-Sibt 29 u l-Ħadd 30 ta' Ġunju li ġej, bl-offerta tiegħek se tkun tista' tgħin lil Papa Franġisku biex ikompli jgħin lil persuni fil-bżonn f'kull rokna tad-dinja u jkompli jmexxi l-Knisja. Biex nagħti d-dinjità lil kull bniedem, hemm bżonn il-ġenerożità ta' kulħadd. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tana, isma tal-tana, eħle sejna u jaqaf mana. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-tana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnet bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha, wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek birkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkant fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkant fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkant fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkant fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkant fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkant fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkant fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkant fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela is-sema. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art.
خبزنا ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli skont il-weda tiegħu. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa
mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tal-glorja, meta sitna Marija ġiet imtella fis-sema bir-ruħ u l-ġisem akkompanjata mill-kori tal-anġli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tal-glorja, meta sitna Marija kienet inkurunata mis-Santissima Trinità bħala Reġina tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak,
imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna, dak li twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Flimkien, slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ngħidu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. U la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Niftakru fl-eżistana mejtin, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Litanija mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu smana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina, imqazza Umm Alla, itlob qazza għalina, xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob Om għalina, il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob Om għalina, tal-grazzja Talla, itlob Om għalina, muxebba, itlob għalina, Om mit-tama, itlob Om għalina, li zjed safja, itlob Om li għalina, zjed nadifa, itlob Om għalina, bla teba, itlob Om li għalina, tisħaq kull imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob Om għalina, tal-parir it-tajjeb,
اطلب علينا قام تا مين خلقنا اطلب قام علينا تا من فدينا اطلب شبة علينا كله كاقل اطلب شبة علينا تستحق كل قيمة اطلب شبة علينا تستحق كل فهرية اطلب علينا شبة كلك ستة اطلب شبة علينا كلك خنينة اطلب شبة علينا دايم مربوطة مالله اطلب علينا مرة تالقدسية اطلب علينا ترون تالعرف اطلب بدو علينا تالفرختانا اطلب علينا أمارة تالسبيرتو سانتو اطلب علينا أمارة تاكل جراتسيا اطلب علينا أمارة تاكل طيبة اطلب وردة علينا ميستيكا اطلب تورة علينا دافيد اطلب تورة علينا لافوريو اطلب علينا دار الدب اطلب أركة علينا الأقدة اطلب بيب علينا السما اطلب علينا كوبة فيلودو اطلب علينا صخة المردة اطلب علينا كان المدنبين اطلب علينا فرج الميجرانتي اطلب علينا فرج المنكتين اطلب علينا عينونة الإنسارة اطلب علينا سلطانة الأنجلي اطلب علينا سلطانة البطريركي اطلب علينا سلطانة البروفيتي اطلب علينا سلطانة الأبوستلي اطلب علينا سلطانة المارتري اطلب علينا سلطانة الكونفسوري اطلب علينا سلطانة الفيرجني اطلب علينا سلطانة القديسين كلها اطلب علينا سلطانة منسلة من عيلة والتبا اطلب علينا سلطانة متلة السما اطلب علينا سلطانة روزاريو مقدس اطلب علينا سلطانة الفاميليا اطلب علينا سلطانة الباتشي اطلب علينا حرفتالا لتنخد نبيت الدنيا اغفرنا نطلبوك مولاي حرفتالا لتنخد نبيت الدنيا اسمعنا نطلبوك مولاي حرفتالا لتنخد نبيت الدنيا حن علينا اطلب علينا قديسة مالا بيش يكون يسوى لنا داك لوادنا كريستو نطلبو قتلنا قدياتيك مولاي الله نطلبوك لنقودو ديم الصخة في الروح في الجسم وبالانترشسيون المقدسة وغلوريوزا ماريا ديم فيرجني نكونوا محلوسين مدويق تايسا ونقودوا لنا تديم بكريستو سيدنا امين طالبة لسمك الأركانجلو سمك الأركانجلو ادخل علينا في التقبيدة كن انت لعينونا تانا كونترا الخزن والتنصيص الديمونيو يرزنوا ولا نطلبوك بالقرقة انت لقوة في وسط القطية السما ادفى بالقوة تلا في الإيخ الانفرن للشيطان والسبيرت غزينا الأخرى ليتجروا في الدنيا عالتلفين الأرواح امين سان جوزيب سلم عليك خريس الفداي وعروس الفيرجن ماريا ليلك الافضالك اللي ابنه فيك ماريا قادة الفدوشيا تخا ميك كريستو تروم بخلا راجل أدولت قدس جوزيبي كن بالسير علينا وكل ومشينا في الطريق الخية أقلالنا الجراتسيا الحنينة والكوراج وحرسنا من كل دني امين سان جوزيب اطلب علينا سان باستيان مارتري اطلب علينا سان توروكو اطلب علينا سان باول مسيرنا اطلب علينا سان بوبليو اطلب علينا سان جورج بريكا اطلب علينا بياتو ناتشيو فالزون اطلب علينا بياتا أديوداتا بيزاني اطلب علينا انتم قديسين بروتكتوري تانا يطلبوا لعلا علينا فدان الساجرامنت العجب حليت لنا التفكيرة الباسيوني تيك عطينا نطلبوك لنقيمو المستيرو الجسم والدم تيك هيك نحسوا فينا بالعيدة داك اللي ربحت لنا الفدوة تيك بكريستو سيدنا امين.
flimkien ikun imbirek Alla, imbirek l-isem, imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.